Wieħed mill-aħwa ta' Maksar kien għadu kemm irritorna minn Sqallija meta ġie arrestat quddiem garax f'Ħażeb Bowġ xarejn wara li Defni Caruana Galizia nqatlet fil-bidnija. Fil-qorti tlieta kompliet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-erba' irġiel akkużati bil-qtil tal-avukat Carmel Kirkhope kif ukoll tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. L-erba' irġiel involuti huma l-aħwa Adrian u Robert Aġus magħrufa bħala ta' Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio. L-Ispettur Malcolm Bondini kien inkarigat li jmexxi r-rejd fl-4 ta' Diċembru tal-2017 fakkar fit-tfittxija li għamel kmieni filgħodu u l-arrest u segwenti ta' Anton Kahija, ir-raġel li kellu ċwievet ta' proprjetà kbira. Huwa xedt li għall-ħabta tad-9:15 ta' filgħodu waqt li l-uffiċjali kienu qed jarblu l-kontenut tal-garaġġ li kien jikkonsisti l-aktar f'karozzi u spare parts ta' vetturi għaddiet karozza sewda mill-inħawi. Bondin kien irrikonoxxa lil Adrian Aġus, wieħed mill-aħwa ta' Maksar li dak iż-żmien kien ikoll fil-mira ta' mandat ta' arrest. L-ispettur fil-pront ċempel il-Kit Arnoldi ta' istruzzjonijiet biex jipproċedi bl-arrest ta' Aġus jekk is-suspettat jerġa' jintlemaħ. Kien preċiżament dak li għamel Bondin hekk kif il-karozza sewda għaddiet minn dejn il-garax għat-tieni darba. Mistoqsi dwar reazzjoni ta' Aġus meta qalulu li kien qed jiġi arrestat brabta maqtil ta' Caruana Galizia, Bondin sqar illi baqa' kalm. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo xehed ukoll l-eks assistent kummissarju tal-Pulizija Martin Sammut huwa ddeskriva eżatt ġara dakinhar li nqatlet Defni Caruana Galizia u li l-ewwel ħaġa li ġietu f'moħħu kienet li jipprova jitfiq in-nirien. Spjega kif ra li l-Metru Caruana Galizia niżel jiġri n-niżla u qalu li fil-karozza kien hemm ommu. Xed ukoll Miguel Caruana li huwa ħabib ta' George De Giorgio u qal li l-pulizija kienu marru fid-dar tiegħu u fost l-oħrajn elevaw hard drive li fuqha kien hemm ritratti ta' tfal. Caruana qal li De Giorgio kien qallu biex jibgħatlu top-up tal-mobile fejn xtara kard u għaddilu n-numru tagħha. L-aħħar xhieda kienet dik ta' Charlene Abela fejn qalet li dakinhar taqtil kienet għaddejja bil-karozza mill-inħawi tal-bidnija. Tirrakkonta kif semet splużjoni ħarset lura u rat karozza tibqa' sejra falqa. Ftit wara ġi raġel fuqha u talaba biex iċċempel lill-pulizija. Is-seduta issa ġiet aġġornata għall-4 14 ta' Lulju fid-9 ta' filgħodu.